Wara s-sindki tal-Gżira u x-Xara Għawdex, sindku ieħor tal-Labor ħareġ apertamenti kritika l-mod kif qed isiru l-affarijiet fejn jidħol l-ippjanar u l-bini fil-lokalitajiet. B'appell ġenwin sabiex jinstab bilanċ u l-affarijiet jibdew isiru bi pjan. Din id-darba kien is-sindku ta' Raħal Ġdid Dominic Grima illi ma żamx lura fi kliemu u insista li n-nies tal-lokal ma jifilħux aktar. Mat-Times Grima wissa dwar il-bost ta' studio apartments li qed jiġu żviluppati fil-lokal. Appartamenti vera żgħar, ħafna minnhom b'kamra waħda li qed jiġu żviluppati minflok djar antiki li qed jitwaqqgħu. Is-sindku tal-Labor insista li l-iżvilupp bla rażan joħloq pressjoni fuq l-infrastruttura, problemi enormi ta' parkeġġ u konġestjonijiet ta' traffiku f'żona li diġà għandha problemi enormi minħabba traffiku f'kull ħin tal-ġurnata. Grima mhux l-ewwel sindku laburista li fl-aħħar jiem tkellem b'mod ċar dwar dawn il-problemi reali. Bis-sindku laburista tal-Gżira Konrad Borġmanxe jinsisti li anke hu ma jistax jalaq ħalqu u jħalli kollox għaddej. Kien hemm ħafna kummenti qed noħodha kontra l-partit. Il-partit qed joħodha kontra n-nies bil-rispett kollu, mhux jiena noħodha kontra l-partit, għax nagħmel allura nalaq ħalqi u nħalli kollox għaddej. Jiena n-nies tellawni u n-nies naħdem sempliċi. Ix-xahar li għadda s-sindku laburista tax-Xara Għawdex Christian Zammit spiċċa rriżenja mill-Kunsill Lokali u minn President tal-Kumitat Reġjonali Laburista f'Għawdex għas-skontu tal-Labor bdew jarawh bħala xkiel. Zammit kien kiteb fuq il-medja soċjali illi għażel li jħabbar ir-riżenja tiegħu sabiex iwarrab mis-saqajn. B'sorsi jikkonfermaw ma' Net News illi l-eks sindku spiċċa warrab wara li l-klikka ta' Robert Abela provat issiktu.